Bejn l-24 u 26 ta' Mejju sar livin għal kappillani kollha ta' Malta organizzat mill-Kunsill tal-Kulleġġ tal-Kappillani. Waqt dan il-livin annwali l-Kappillani tal-Arċidjoċesi ta' Malta irriflettew fuq it-tema Knisja li tilqa' Knisja inklusiva u ma diskutew kif bħala saċerdoti jista' jkollhom attitudni pastorali li dejjem tilqa' lil persuni ta' madwarhom billi jkunu inklusivi fi kliemhom, fl-atteġġament tagħhom u fid-deċiżjonijiet illi jieħdu kemm mal-persuni li huma midħla tal-Knisja u anke ma' dawk li mhumiex. L-ewwel jum tal-livin li sar fis-seminarju tal-Arċisqof beda b'messaġġ mill-Arċisqof Charles Cicluna fejn appella lis-saċerdoti biex ma jżommux lura milli jilqgħu lil persuni kollha kif għamel Ġesu. Matul dawn it-tliet jiem ta' riflessjoni u diskussjoni, diversi kelliema u esperti għenu lil kappillani jifhmu kif is-saċerdot jista' jilqa' persuni oħra u l-idejat differenti tagħhom. Suġġett ieħor li l-kappillani riflettew dwaru kien il-qasam tal-adolescenti u żgħażagħ u ma ddiskutew dan il-qasam flimkien mal-membri tal-Malta Catholic Youth Network fil-waqt li nataw preżentazzjoni dwar riċerka li turi xejriet fost iż-żgħażagħ fuq l-irwol tagħhom fil-komunità, il-politika, il-mużika, il-fidi u l-volontarjat. L-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi għala il-livin billi semma kif bħala Knisja il-koll mistiedna ngħixu flimkien is-sinodu tal-isfijiet li se jsir fl-2023 għalli bħala nsara maħniex imsejħa biex inkunu magħluqa fina nfusna, iżda li noħorġu u nibnu dialogu mal-persuni ta' madwarna.